Il-Malta Film Awards ġabu magħhom rabja fost l-artisti u dawk kollha li jsegwu x-xogħol Malti f'dan il-qasam partikolari, b'diretturi taċ-ċinema u professjonisti f'dan is-settur jgħidu li mażlux li jipparteċipaw f'din is-serata biex waslu messaġġ li l-industrija teħtieġ bidliet radikali. Oħrajn kritikaw il-fatt li mhux veru li din is-serata uriet it-talent tal-Maltin filwaqt li kritikaw l-użu ħażin tal-fondi biex tittella ċerimonja bħal din, meta fir-realtà dawn il-flus setgħu jintużaw mod ieħor biex tissaħħaħ din it-tali industrija. Diversi atturi u diretturi tal-films qalu li f'din is-serata spikkat il-propaganda politika bil-preżenza tal-ministri fejn intefqu 2.4 miljun euro bil-preżentatur barrani jitħallas 200,000 euro. Fuq l-istess linji fl-aħħar jiem ikkumenta wkoll id-direttur u producer Tony Attart. Bħalissem il-kampanja d-dejja dwar il-film, ċelebrazzjoni. Diġà hemm indikazzjoni li kważi ċertu producers, artisti, tekniċi li tkellmu diġà beżbżulhom ftit widnejhom qalulhom isma' qgħod attent x'tgħid u x'ma tgħidx. Kienu bosta li kritikaw ukoll il-fatt li mussew li tul is-serata ma ntużax il-lingwa Maltija f'ċerimonja li suppost kellha tiċċelebra l-produzzjoni Maltija, inkluż dawk bil-lingwa tagħna, filwaqt li kienu ħafna li kritikaw id-deċiżjoni li jinġib persuna li huwa barrani biex jippreżenta il-Malta Film Awards. Ħafna laqathom il-kumment li għamel David Williams fil-bidu tas-serata li timbra lil Malta bħala post fejn tista' tevadi t-taxxa. Malta isn't only famous for having too many churches, frying rabbits and tax evasion. Intant, kien hemm ħafna illi kritikaw il-fatt li mhux ġust li kellek serata f'kumpless mimli nies bla maskra imma mbagħad għandna restrizzjonijiet kbar għal festi u għal parties.